Antonello bene salvilkom u jagħtikom merħba l-programm numru 135 mis-sensiela Botta u Risposta. Nistednukom biex għal dina s-sija u kwart li ġejja tinaqdu magħna fejn se nkunu niddiskutu diversi argumenti bħas-soltu mix-xena tal-futbol lokali u tal-futbol internazzjonali bit-temi ewlenin tal-programm tal-lejla ikunu dawn. Ġimgħa importanti fit-taqtija kontra ir-relegazzjoni. City konvinċenti, Gunners deludenti. Turan, Dumfries u Scudetto li dejjem qiegħed joqrob. Infakrukom li qegħdin f'xandira diretta daqstant kull jixtieq isaqsi xi domanda lill-mistednin li għandna illejla kun jista' jagħmel dan fis-sezzjoni tal-kummenti li għandna miftuħa għalikom. U fl-ewwel parti tal-programm se nkunu qegħdin niddiskutu il-kampjonat Youheld Malta Premier, preċiżament il-relegation pool. Il-kampjonat tal-aħħar sitta fakulkom ukoll bħalissa dejjin żewġ logħbiet li tagħhom se nkunu qegħdin naġġornawkom. Leeds United għadhom kemm fetħu l-iskor ġewwa Old Trafford kontra Manchester United, gol ta' Dominic Calvert-Lewin fil-waqt li mill-Italja għandna il-logħba bejn Fiorentina u Lazio. Mela qabel xejn introduċi l-mistednin residenti tagħna illi huwa Joseph Magri u wkoll apparti Joseph illum għandna magħna żewġ timijiet mill-kampjonat tal-aħħar sitta. Għandna l-daqsan bi pjaċir nilqa' magħna fostna lill-plejer ta' Mosta, Nevin Portelli, u l-uffiċjal għal relazzjonijiet pubbliċi ta' Żabbar St. Patrick, Rodrik Zerafa. Nibdew ukoll billi nagħtu naqra ħarsa lejn is-sitwazzjoni fit-tmiem il-ġimgħa fejn jidħol dan l-istess kampjonat fejn kellna l-ewwel tliet logħbiet. Rajna l-Birkirkara tirbaħ wieħed b'xejn ma' Żabbar St. Patrick, u mbagħad rajna tliet logħbiet. Sliema Wanderers wieħed, Hibernians wieħed, Taxin Rainbows 2, Mosta 2. U hawnhekk ukoll qegħdin taraw il-klassifika, Sliema Wanderers 17, Birkirkara 16, Hibernians 12, Żabbar St. Patrick 10, Taxin Rainbows 7, Mosta 5. Joseph, forsi nistiednek biex tintroduċi naqra dal-argument li nitkellmu fuqu il-kampjonat tal-aħħar sitta. Forsi li dina ftit xlaqtek minn dawn it-tliet logħbiet qabel ma mbagħad niftħu d-diskussjoni ma' Rodrik u ma' Nevin, ovvjament nħettixkom biex sew il-panel u sew intom is-segwentri tagħna tinteradixxu f'din id-diskussjoni. Joseph. Insellem lek Antonello, l-ewwel nett insellem ir-Rodrik u nerġgħu nilqgħu fil-programm tagħna wara tittaxxur ilu. U llum għandi opportunità li ngħid proset in-Nevin tal-logħba stupendi li għamel kontra Hamrun Spartans. Onestament, logħba pjuttost impressjonanti kienet. Li naħseb iktar ma jgħaddi żmien, anzi mhux iktar ma jgħaddi żmien, naħseb kemm ilu l-inbidel il-forma ta' Antonello qiesu ovvjament naħseb il-main interest huwa fin-naħa ta' fuq tal-klassifika. Però wkoll qed naraw ċertu interess biex naraw min ħajkun l-iskwadra li mhux ħajjirnexxielu iżomm postu fil-Youheld Premier League. Rajna issa għada għada ħadd intlab Żabbar u Mosta jew l-erba' u xekk. Eżatt, dik se nitkellmu fuq aktar tard il-qudiem. Qed nifhem tal-weekend ħalli nżommu kien naqra ordni kronoloġika u nitkellmu wkoll fuq il-kampjonat tal-aħħar sitta ġenerali. U mbagħad ekku le, bażikament naħseb l-iktar logħba mistħoqqa kienet bej Marsa Xlokku Hamrun, il-mistennija, skużani, naħseb illi onestament ma stennex dak ir-riżultat, ħankun onest miegħek, stennejt iktar aħjar minn Hamrun. Valletta naħseb komplew ikunu challengers mhux ħanejt kienu dominanti għax nemmen Gżira kellhom episodji tajbin ukoll. U ovvjament Furjana wkoll rebħu rebħa mis-sieta nax-Xar Lions li jkomplew juru l-improvement illi jagħmlu ta' Winston illi taw challenge ukoll il-Furjana. Però messaġġ li nixtieq ngħaddi kienet għal kulħadd ovvjament Antonello qed jistenna l-finali tal-24 ta' Mejju tal-FA Trophy jew ta' 17. Però kif qed ngħidu Joseph, illum niffokaw iktar fuq il-bottom 6. Ekku. Fuq il-top 6 nħu nitkellmu.
Ekku. Mela, tajjeb wis, imbagħad indaħluk iżjed tard. Mela, Rodrik, ħanibdew nitkellmu naqa' fuq il-logħba tiegħek bejn Żabbar St. Patrick u Birkirkara. Logħba li fiha kellna ritmi baxxi, però naħseb illi tliftu l-partita bl-aħħar ballun tal-logħba. Xi ftit kummenti minn naħa tiegħek fuq din il-logħba? Hekk jogħġbok? Le, ovvjament, l-aspettattiva ta' Żabbar St. Patrick fl-aħħar ftit logħbiet hija differenti minn dik li tkellimna dwarha meta jien ukoll kont wieħed mill-parteċipanti u l-mistednin fuq il-programm tiegħek. Għaliex dak iż-żmien bdejna nitkellmu fuq tim li kien differenti, kont qedtilkom li f'Jannar kien hemm il-ħsieb li jsiru numru ta' bidliet, kemm persuni li jitilqu minn tim oħrajn li jitlu, però apart minn hekk minn dakinhar ilha qed nitkellmu wkoll fuq bidla fit-tmexxija tat-tim. Illum għandna ovvjament lil coach tant qabli ngħid jiena Gilberta Ġus illi rridu ngħidu, rridu nagħmlu minn fejn telaq dan it-tim ftit logħbiet ilu, mhux qed nitkellmu snin twal ilu, ftit logħbiet ilu fejn sfortunatament jidher li ma konniex qed nilħqu l-aspettattivi illi kellu t-tim, però illum qed nitkellmu fuq sitwazzjoni kompletament differenti fejn f'logħbiet deċiżivi u ta' timijiet li forsi fuq il-karta kienu ikkwotati aktar minn Żabbar St. Patrick tajna logħba l kulħadd, anzi bdejna nirbħu wkoll. Każ klassiku huwa Birkirkara illi ftit tal-ġimgħa ilu it-tim tagħna iddomina f'rebħa jekk mhux żbalja ta' 3-0 kienet. Eżattament. Illum ġejna dal-weekend illi għadda għal logħba oħra ma' kontra Birkirkara illi naqbel miegħek illi r-ritmu tal-logħba kien baxx ħafna. Nemmen illi kemm aħna kif ukoll Birkirkara stajna nagħmlu aħjar, però dak huwa l-futbol. Il-futbol ukoll kif jista' jitnefin huwa episodji fil-li qiegħed hemm fuq, fil-li qiegħed hemm isfel u dak illi hemm il-futbol ngħid l-isbaħ logħba sportiva fid-dinja. Però għadna fil-logħba, iż-żewġ logħbiet li ġejjin kontra Mostaw Ħaltarxin huma ngħid jiena kruċjalissimi għat-tim tagħna u tefa' anka post dwar dan il-General Manager ta' Ħażabbar Cameron Farrugia dwar il-bżonn il-supporters li kienu magħna għal dawn issa id-din hija t-tieni sena konsekuttiva ta' Żabbar St. Patrick fil-Premier illi hija storja għal Żabbar St. Patrick. Qed inkomplu nibnuha u ovvjament inħares il-qoddim illi issa żewġ logħbiet li ġejjin inġibu l-punti minnhom għaliex jekk inġibu l-punti minnhom ikun ifisser pass importanti biex nibqgħu ma' l-akbar klabs f'pajjiżna. Episodju minn nhar is-sibt li għadu f'moħħi huwa dik id-dvenvina tal-asta ta' Jurgen Pisani fil-bidu tal-ewwel taqsima, Rodrik. Ekku, għalhekk qedlek episodji, min kieku qabli dak ix-xogħol daħal kienet tkun storja oħra. Kieku eżempju iċ-ċans li kellna lejn it-tieni nofs tat-tieni ħaf li stajna ngħid jiena forsi materializzajnih f'gowl. Nirreferi l-episodju ta' Ryan Xikluna wkoll żgur mhux forsi se tkun storja kompletament differenti u llum kieku jista' jkun ukoll possibilità li kellek il-ħibs li jinsabu f'pożizzjoni ftit aktar antipatika. Imma kif dak huwa il-futbol is-sabiħ tiegħu l-episodji fil-lien fuq fil-jew isfel u dik hija l-ewwel qed nilagħbu. Nevin, merħba fuq il-programmi tagħna tal-Kamra Sportiva u grazzi tal-li lejla oġbok tingħaqad magħna. Min-naħa l-oħra il-konfront li kellkom kontra Tarxin Rainbows offra draw, offra goals u offra spettaklu. Biss nixtieq insaqsik. Inti kif tikkunsidra l-logħba? Punt mirbuħ jew tnejn mitlufa? Insemlimlek Antonella lilek u telespettaturi kollha. Xtaqt ngħid grazzi wkoll il-Joseph Magri għax għaddili kumment vera sabiħ dwar il-prestazzjoni tiegħi kontra Ħamrun. Ġifieri nirringrazzjah minn qalbi.
Kif għal sewwa wkoll Rodrik li il-futbol huwa episodji, qed tifhem da l-ewwel taqsima skurjena tnejn, ġifieri tħanna 2-1 minn fuq, kieku tgħidli kont nobsor li ħanitlu 2-1 għax huma kellhom iċ-chances, laqtu l-lasta, kieku daħal dak iċ-ċans ġifieri minn set piece tagħhom, kieku s-storja kienet tkun kompletament differenti. Imma nemmen li xorta kellna prestazzjoni tajba, ma kienitx l-aqwa l-logħba tagħna. Tgħidli ġiex punti mitlufa jew erbaħna punt tista' tgħid. Jien nemmen li stajna naħdu 3 punti kollha. Tifhem, ġifieri il-punti kollha stajna naħduhom, konna 2 b'xejn minn fuq, nsertaw ġabu draw, ġifieri u tkeċċilhom plejer ukoll, stajna mmorru naħseb fil-vantaġġ, ġifieri għamil labna minn għalija kwarta lob jew 20 minuta kemm sejjer żball, ġifieri plejer iżjed. Dak huwa l-futbol episodji kif għal sewwa Rodrik, ġifieri nħarsu l-qoddim. Jena fil-fatt biex anke nħu spunt mill-jett inti, mill-ħu spunt bil-għal Joseph Magri u kol fil-introduzzjoni tiegħu jena lija Nevin inħoss li bħalissa inti wieħed mill-iktar players li qed nara inform fil-fost il-timijiet u l-lobiet li qed nara bħalissa fil-kampjonat u għal daqstant ninsab kurjuż illi inkun naf minn għandek kemm huwa importanti il-fatt li inti bħalissa għaddej minn il-forma tajba tista' tkun ta' kontribut iktar lejn it-tim tiegħek. Biss qabel ma ntek iċ-ċans twieġeb, daħlilna wkoll aġġornament fuq il-logħba l-oħrija mill-lejla Fiorentina Lazio, Fiorentina fil-vantaġġ permezz ta' Robin Gosens. Nevin. Grazzi, anzi napprezza li qed tara dak ix-xogħol li qed nagħmel ġifieri fuq il-pitch. Nemmen li dejjem minn fija nnifsija li nemmen li nista' ngħid li wieħed minn dawk il-players li nista' nkun ta' għajnuna f'kwalinkwa tim li tpoġġini hawn Malta, ġifieri. Ovvjament ma tantx inħobb kif taqbad tgħid infaħħal li nnifsi ħafna wkoll, ġifieri nħobb inżomm saqajja mal-art. Nimxi logħba, naħseb jiena l-logħba li għaddiet forsi ma kontributxejx b'gowl jew assist, ma naħseb kont għajnuna għat-tim tiegħi, ġifieri nitrekkja lura fejn hemm bżonn, niġġieled għal kull 50-50 għal kull ballun, nipprova li ma nisbaljax, il-passaġġ inteħ tajjeb. Ovvjament nipprova nkun ta' periklu, nipprova naħloq iċ-chances. Naħseb jiena fl-aħħar mill-aħħar vera huma sbieħ l-onuri individwali, imma ovvjament l-importanti t-timu, ġifieri nara x'nista' nagħmel biex nipprova ngħin it-tim u għax hekk it-tim jerbaħ kulħadd igawdi mhux jiena biss, tifhem? Mela, jiena ukoll xtaqt li issa ndaħħal naqra sa ċertu punt anke fuq l-argument, biss ma ħanibda b'Joseph imma mbagħad nixtieq nisma' sew minn Rodrik sew minn Nevin fuqha. Inħarsu naqra lejn il-klassifika nerġgħu anke bl-għajnuna tal-grafika. U wieħed jinnota illi ħanitkellem l-opinjoni tiegħi dejjem. It-taqtija għar-relegazzjoni jew ħanejdu hekk għal-levitar tal-aħħar ġiex postijiet, jien bħalissa xorta nara telliqa bejn erba' għaliex Hibernians li għandhom 12 punt għadhom sa ċertu punt hemmhekk min-naħa tagħkom intom. Joseph, ħanibda bik. Taqblu miegħi illi għalissa, ħanejdu għalissa, Hibernians għadhom fid-diskors? Ara, ħanejlek waħda Antonello, jiena fil-bidu għedt illi il-bottom six qed ikun ħafna iktar interessanti għaliex. Mela, bħal naħseb bħal Nevin li huwa plejer u bħal Rodrik li huwa membru tal-kumitat, ovvjament naħseb l-ebda ħadd mit-tim ma jixtieq jaqa' għalhekk kull logħba hija finali. Jiġifieri t-top 6 bażikament ovvjament diġà ħajżommu posthom. U jista' jkun li jibda jkollna indikazzjoni tista' fejn il-kampjonat, mentri mal-aħħar 6
isu kulħadd qed jipprova jsib dik ix-xara biex isalva. Jiena li gwart Hibernians naħseb mit-timijiet l-iktar li għandhom nejn f'Malta, naħseb l-inqas tim li kien konsistenti dal-istaġun flimkien ma' Birkirkara u Taslima. Naħseb jiena. U jiena la matematikament mumiex siguri sewa, jiena la ħanejlek ħajsalva u laqqas ngħidlek. Għax kif qal tajjeb Rodrik, il-futbol huwa dak. Zabbar fl-ewwel round u mill-ewwel Birkirkara fawdex l-istorja ma repetiċ ruħha. Jiġifieri jiena mhux ħanoqgħod ngħid jekk hux ħajamlu jew le. Ser tastieni, jiena Estieni minn. eżattament biex nżomm Ifemni Rodrik huwa politikant, jiġifieri qed noħodlu postot nastieni naqajjina. Ovvjament jiena ħanadna kumment żej ukoll fuq l-logħba tagħna Antonello kemm waqfek minuta li jiskurjaw. web shading. Ekku. Eżattament, għandi għandna żewġ riżultati ta' wieħed b'xejn bħalissa. Jiena il-logħba li rajt ma' Slima nhar il-ġimgħa kienet ukoll logħba b'ritmi baxxi. Però Rodrik Nevin, xtaqt nisma' tagħkom fuq Hibs. Intom għadkom tqisuhom hemm? Jiena naħseb Fidejk. fidejk Rodrik, kompli. Ovvjament, iva, naqbel miegħek illi għadhom fl-istorja għaliex kull mem punti bejna u bej Hibernians huma żewġ punti. Ovvjament aħna għandna żewġ lobiet kruċjali illi ovvjament qegħdin hemmhekk allura aħna ħammorru biex inġibu is-sitt punti, it-tnejn li huma l dawn iż-żewġ lobiet ma' Mosta u Tarxin. Ovvjament iċ-ċans huwa ħafna iktar remot illi Hibernians ovvjament ifallu u jiġu relegati. Però matematikament u nerġa' nibda b'dak il-punt li tkellimt dwaru, il-futbol u episodji. Rajna timijiet internazzjonali illi bidlu l-istorja tal-futbol f'minuta jew tnejn. Kollox jista' jiġri, però huma aktar remoti illi jiġu relegati minna t-tlieta illi ninsabu forsi ftit aktar viċin. L-istess mbagħad min naħa tagħna bħala Zabbar St. Patrick's forsi ftit aktar remot minn Mosta jew inkella Tarxien. Però jista' jiġri kollox, jista' jkun illi aħna żewġ lobiet illi jmiss nitilfuhom u Mosta jirbħu it-tnejn li huma. Kollox jista' jiġri, però jiena nemmen illi għatem il-possibilità illi Hibernians ukoll jista' jkun jiġu relegati għalkemm huwa remot. Nevin. Ekku naqbel magħhom kompletament, ġifieri kemm ma' Joseph u kemm ma' Rodrik, sewwet jgħidu, ġifieri avolja matematikament hemm ċans xorta li jistgħu jiġu mal-aħħar tnejn Hibernians, imma kif qed jgħid sewwa Rodrik iċ-ċans huwa kemm xejn ċans huwa remot, ovvjament. Ekku remot. Minkejja l-fatt li forsi mhux qed juru wirjiet impressjonanti, ovvjament il-matematika irridu għalissa ukoll nikkonsidrawha dan ir-rigward. Ħanejdu hekk. Joseph, ma nafx jekk għandek forsi xi domanda għall-mistednin tagħna qabel ma nkomplu billi nipprevedu ftit il-logħbiet li għandna f'nofs il-ġimgħa. Le, jiena nixtieq nagħmel naqa' domandi, onestament. Tkellimna l-ewwel fuq Hibernians. Issa Hibernians kienu dak it-tim li għamlu kambjament fil-coach. Minn Branka Nisevic marru għal Andrej Xkembri. Skużawni, Andrej Aġġu, sorry, Andrej Xkembri liħor. Jiena opinjoni tiegħi dejjem naħseb illi wara l-isna l-oħra rebħu l-effejtru kontra Birkirkara u Birkirkara naħseb kienu iktar superjuri milli kienu dal-istaġun. U dis-sena rebħu Super Cup kontra Hamlin Spartans. Issa intom, Rodrik bħala membru tal-Kumitat u Nevin bħala plejer fl-la diviżjoni. Taħsbu illi kienet deċiżjoni tajba li għamlu dal-Mossa Hibernians? U domanda oħra għal Rodrik. L-ewwel net, Ħażabbar jiena għandi familja minn Ħażabbar u ġifieri dejjem kelli sospo tal-Ħażabbar. Però l-iktar li ħadd aħbar tajba meta ġibtu coach il-wieħed mill-ikbar idoli tiegħi il-Gilbert Aġus. X'kambjament rajtu minn l-ex coach għal Gilbert Aġus?
Mela, ħanibda bl-aħħar mistoqsija. Fejn jidħol kambjament li rajna bej Aniello Parisi u Gilbert Agius. U ħaġa l-Aniello Parisi li tnezzalu l-kappell għaliex it-tmexxija tat-tim is-sena li għaddiet kienet waħda li ħallet ir-riżultati, ġifieri ma ninsewx li Aniello ma kienx il-coach fil-bidu tal-istaġun, però nġieb għat-tieni parti tal-istaġun u dak illi ridna illi nibqgħu fl-ola diviżjoni irnexxu jiksbu. Aniello Parisi għandu CV tajba, jien anke informat illi Milux ukoll kienet jiġi segwit minn Noċerina sabiex ukoll possibilment ikun il-coach tagħhom u dik turi il-kapaċità tal-coach, però jista' jkun illi u probabbilment huwa dan il-każ illi it-tim forsi l-ġdid illi bena huwa stess ma ġġeljax daqstant miegħu ma fehmx forsi x'kienu l-aspettattivi tal-coach u ngħid jiena il-fatt il ġibna l-coach Gilbert Agius ukoll iġib ċertu rispett. Naħseb Gilbert Agius huwa idolu naħseb ta' kull tifel Malti illi lab il-futbol, ħobbu jogħbod il-Belt Valletta kien leġenda u jibqa' leġenda tal-futbol Malti u għet mill-aktar plejers li qatt bil-flok tat-tim nazzjonali Malti u dik ġabet ċertu rispett lejn il-klabb u lejn l-staff room tista' jgħid fejn Gilbert hemmhekk kompla ma dak li beda jibni Aniello Parisi. Però jien kelli l-opportunità illi ġieli kont ukoll fid-dressing room wara xi partita. U niftakar il-partita illi kien hemm ma' Birkirkara, mhux l-aħħar waħda meta rbaħna b-3 b'xejn. Fejn ovvjament kulħadd stenna li ħajkun hemm festa u kien hemm festa għaliex kienet rebħa importanti ħafna t-tim tagħna. Però ovvjament mhux se niġi hawnhekk biex ngħid il-coach Gilbert. Però il-kliem illi qal ħassejtu li kien importanti biex jerġa' jagħti tama u fiduċja Żabbar St. Patrick, għaliex ħafna nies qabel ġi Gilbert Agius bdew jgħidu isma' ħażab barra l-isfel, ħażab barra l-isfel. Dak il-kliem li qal lill-plejers dakinhar ngħid jien reġa' tat-tama li Żabbar St. Patrick ma mitux, anzi jistgħu jerġgħu jkunu hemmhekk biex għal darb'oħra jibqgħu fil-kampjonat Premier. Fuq l-ewwel mistoqsija dwar Hibernians, naħseb illi kellhom episodju simili ħafna l tagħna. Fejn it-tim ma baqax ngħid jiena ġeljat ma l-istess Branko Nisevic. Ovvjament Andrej huwa l-istess leġenda ta' Hibernians, iġib ċertu ukoll rispett u naħseb kienet deċiżjoni tajba, però ma nistgħux ninżaw il-kappell il-Branko Nisevic li dan il-bniedem meta kkoċja f'pajjiżna ġab bosta nuri għal klabs illi kien magħhom fosthom ħamlu Spartans. Ġifieri però jiġi żmien li jkun hemm bżonn forsi anke bidla tibdil fil-kultura tat-timijiet. Allura nemmen li iva kienet ukoll bidla tajba mill-klan ta' Hibernians. Mela, immorru issa għall-aħħar parti. Nevin ma uġibx Nevin ma uġibx il-World Cup biex pożizzjoni ta' ħibs. Ma fx forsi ta' xi domanda Nevin ukoll, Joseph. Ejwa, elet, ejwa, ukoll għax ħansaqsu Nevin ukoll. L-ewwel net biex narak jaqbix ma' Rodrik rigward Hibs u Branko Nisevic u Andrej Agius. U onestament, Nevin, ħanitkellem ma tantx kellkom xi riżultati li tgħid kienu pożittivi dal-istaġun. Minar ebda disrispett lejn il-Mostin kollha ġifieri da. Tnejn b'xejn il-Leeds. Ekku, mela Leeds United li jagħmluhom tnejn b'xejn b'Noah Okafor. Ġew Old Trafford, riżultat ieħor li f'Watson tkellmu fuq fit-tieni parti tal-programm. Nevin, taħseb illi kieku fit-tim ta' Mosta saret naqabidla fl-istaff tekniku kontu jista' jkun tmorru aħjar? Mela, ħanwieġeb l-ewwel mistoqsija rigward jekk ma naqbilx ma' Rodrik naqbel 100% ġifieri nemmen li Branko huwa coach tajjeb kif ukoll
Andrea Ġus, leġenda tal-Hibs, ġifieri ma' Malta nafu x'għamel ukoll mat-tim nazzjonali Malti. Ġifieri naħseb jiena bidla fil-kultura naħseb kienet mossa tajba l-Hibernians, ġifieri Andrea ġib bosta esperjenza miegħu kien plejer tajjeb ħafna, kulħadd jaf. Ġifieri jien nemmen li kienet bidla tajjeb, so naqbel ma' Rodrik. Rigward il-mistoqsija ta' Joseph fit-tieni waħda. Jien naħseb qed tweġġani għax inti għandek soft spot lej ħażabbar u Jiena propju ħanejlek isma' jiena mal-belt insomma. Alright. Iktar u iktar ġifieri għax il-coach tagħhom Gilbert Jones. Eżatt, allura eżatt. Nemmen li jiena li il-coaching staff u li hemm il-Mosta, li għandna l-Mosta tista' tgħid li nemmen li huma tajbin ħafna bil-physical trainer, coach Joey, coach Mario, kif ukoll jien nemmen li Mario Moscat, leġenda wkoll ta' Malta. Sejers ball naħseb l-iktar player li għandu appearance caps naħseb jiena u Malta fil-Premier League. 530 u xi ħaġa ma minix ċert eżatt, imma ġifieri xorta jġib bosta ta' rispett miegħu il-mod kif il-management tiegħu kif imur mal-players nemmen li jiena huwa tajjeb ħafna. Ġifieri ma nemminx li kieku jbidlu staff li imorru l-qoddim. Jien nemmen li kemm li ġejt magħhom jiena il-forma tiegħi marret għall-aħjar. Ġifieri sinjal li naħseb jien nemmen fihom kif huma jemmnu fija. Tifhem, ġifieri hekk naħseb. Ġifieri naħseb li staff huwa tajjeb ħafna. Mela, niġu issa biex naraw naqra il-programm li se jkollna għal nofs il-ġimgħa anki bl-għajnuna tal-grafika, 3 logħbiet li se jitlabu kollha fit-Tony Benzina Stadium. It-tlieta fis-6 Slima Wanderers kontra bil-Kirkara, fil-8:30 Starship Rainbows Hibernians u l-4 il-konfront dirett bejn Żabbar St. Patrick u Mosta li ħajntlaq fit-8:30 il-logħbiet kollha fit-Tony Benzina Stadium. Għaldaqstant inevitabilment li għandna ir-rappreżentanti taż-żewġ timijiet li ħajiltaqgħu kontra xulxin nhar l-erba' nibdew niddiskutu ftit din il-logħba. Żabbar St. Patrick, Żabbar St. Patrick sur Mosta li xorta għandkom bżonn il-punti biex issalvaw l-aspettattivi tagħkom għal dan il-konfront ta' l-erba kieġobkom. Jibda Nevin id-darba. Grazzi Antonella li ħanibda jiena għax kella Rodrik ħaqbes fuq jerġa'. Jien naħseb li ħadkun. Fem għalhekk il-programm jismu botta u risposta u xu mbagħad wara kollox. Nemmen li ħadkun logħba tajba. Nemmen li ħażabbar jien meta x'kien bidlu l-coach nista' ngħid li huwa tim li għaddej forma tajba tarawx li l-aħħar logħba forsi tilfuha fl-aħħar minuta, ma nemmen li jiena li qegħdin iġġeljati ħafna. Għandhom tim tajjeb, nemmen li qegħdin mawqudin ukoll, ġifieri ħajinżlu ġifieri kif jinżel kulħadd biex jerbaħ. Aħna nagħmlu l-istess, kull logħba nippruvaw nieħdu ovvjament it-3 punti, anke naħdu xi ħaġa minnha, ġifieri tista' tgħid li hija finali. Din id-darba ħanaqbel jiena ma' Nevin illi hija finali, hija logħba li tħollu torbot ħafna affarijiet. Jekk hemm xi ħaġa naħseb komuni bejn iż-żewġ timijiet hija l-fatt li iż-żewġ timijiet għandna Maltin żgħażagħ ta' kwalità. U dik naħseb kważi għandha b'responsabilità li naħseb tnejn mill-aktar timijiet li użaw iż-żgħażagħ Maltin u maħna da żewġ timijiet, Mosta u Żabbar. Naħseb dik hija punt importanti ġifieri lil mir-riżultat, punt importanti għall futur tal-futbol Malti. Però ovvjament aħna ħanamlu minn kollox biex niżlu nieħdu 3 punti u huma dwar daj għalina bħal huma għal Mosta u żgur li l-coach qiegħed u żgur kif qed jagħmlu Mosta wkoll jistudjaw il xulxin, jaraw il-weak spots taż-żewġ
timijiet biex aħna nippruvaw illi nġibu riżultat f'beltna u nkunu pass seqreb ħanejtek illi nserħu rasna li għat-tieni staġun konsekuttiv nibqgħu mal-kbar tal-futbol Malti. Sewwa wis, Joseph, għada fit-8:30 hemm logħba illi fil-fema tiegħi hija logħba kruċjali għal ħanejdu għal anki għad-destin ta' min ser jispiċċa fil-Final Four ħansewnew bottom four jew decider skont se jkollna. Tarxin Rainbows Hibernians illi bħalissa 5 punti jifirduhom, imma jekk il-Rainbows jirbħu l-konfront ta' għada se jpoġġu l-ħibs fi pressjoni kbira, għax mbagħad jekk Żabbar St. Patrick jirbħu kontra Mosta, ovvjament il-Mosta hemm riskju li jinqataw, imma mbagħad għandek 13 u eventwalment jiġu 12-10. X'taħseb? Għanejlek waħda. Bħal Tarxin naħseb minkejja li forsi jinsabu fl-aħħar tal-klassifika. Huwa naħseb wieħed minn dawk it-timijiet illi tal-logħba lil kulħadd. Jew meta kien minn taħt qatt ma qata' qalbu kif ġara kontra Mosta, il-ġifieri li kienu tnejn b'xejn minn taħt u ġabu draw. Mentri Hibernians still mhumiex qed juru l-livell ta' ħibs illi nafu fil-passat. Ġifieri u mingħajr ma nidħol fl-ebda smiet, ġifieri jiena stennejt illi ċertu players jipperformjaw aħjar ta' Hibernians. Irridu nżommu f'moħħna ħaġa oħra, hija derby. Ġifieri f'derby anke jekk eżempju l-argument kieku l-ħibs għandhom il-punti kollha u ħadd Tarxin m'għandhom l-ebda punt derby hija dejjem derby. Ġifieri kulħadd ħajidħol b'aktar adrenalina biex jirbaħ. Ġifieri jiena Antonello taf kif jien ma nħobbx ngħid ħajirbaħ dak jew ħajirbaħ dak jew ħajirbaħ dak. Mhux ħajjieħu għalih Nevin żgur. Xi ħadd kien jobsor li Mosta ħerbħu l-ħamru? Hija logħba. Ġifieri però għalkemm nemmen li forsi jkolli nagħżel ħibs huma daqsxejn iktar favoriti, dan il-format urjena illi it-top 6 forsi huma daqsxejn ta' livellu għala mill-bottom 6. Allura x'għandu tajjeb illi dawk it-timijiet li forsi jkunu mhux daqshekk poġġa it-timijiet qasamhom it-timijiet li huma tal-istess livell qasamhom kollha 6 u 6. Ġifieri fit-top 6 għalija l-livell huwa kollu l-istess, kulħadd għandu livell tajjeb, kulħadd għandu coaches ta' esperjenza. Meta semmi coaches bħal Gilbert Aġus u Mario Muscat, coaches li labu, coaches li rebħu t-tazzi, coaches li jafu l-futbol Malti sew. U Hibernians kollha għandhom il-Andrej Aġus, bħal Tarxin għandhom coach bravu preparat f'Jacques Sherry. Eżatt, Jacques Sherry, proset, ġifieri bażikament m'hemm ħadd illi ma tista' tieħu l-ħadd for granted. Birkirkara Pawlu Zammit. Birkirkara Pawlu Zammit, ex-player, proset. Eżatt. Birkirkara tinsemmu l-Birkirkara Sliema naħseb illi ħanejt ħaġa fuq din logħba. Żewġ timijiet illi ovvjament huma tnejn mill-kbar tal-futbol lokali, illum ħajkun qed jilagħbu konfront bil-kampjonat tal-aħħar 6, biss il-fatt li issa anke Birkirkara għandhom naqra ħanejtek kuxin ta' punti bejnhom u bejn it-timijiet fl-oħra, nemmen li jista' jkun li forsi tista' tkun logħba fejn żewġ timijiet huma sa ċertu punt ħilsa mill-pressjoni u jistgħu anke wkoll joffru konfront sabiħ li jkompli mat-tajjeb kollu li rajna f'pereżempju Mosta Tarxin ta' nhar is-Sibt li għadda. Qabel ma nagħlqu din il-parti tal-programm, nixtieq illi Sew Rodrik u Sew Nevin Antonello, kemm ngħid ħaġa żgħira, punt żgħir. Jiena kieku forsi hemm min ħajħu għalih b'din li ħanejt, kieku jiena sapporter ta' Sliema jew ta' Birkirkara, ħanilha pada inħossni naħadelus. Għal xiex? Għax sena ilu l-istess timijiet labu fis-semifinal, illum qed jilagħbu fil-bottom 6. Ġifieri naħseb
illi dan vera forsi huma ġixtimiet illi huma għandhom ċertu sen fil-futbol Malti, però naħseb kemm Keith Perry u kemm Michael Valencia xin jispiċċa dan l-istaġun rridu jestudjaw sew l-iżbalji li saru dis-sena. Għax għalija dan ifisser li ġixtimiet għamlu downgrade. Ekku, kumment tajjeb ħafna li beħ nistgħu nagħlqu ukoll din il-parti tal-programm imma mhux qabel ma nitlob lil Rodrik u lil Nevin iwasslu messaġġ qasir il-parti tagħhom lil-lejla qed isegwu l-programm tagħna. Min ħajibda? Fidejkom. Fidejk, Rodrik, fidejk. Ovvjament, naħseb jekk hemm wieħed mill-clubs rilevanti hux top 6 jew bottom 6 illi is-supporters dejjem kienu hemmhekk huwa l-klabb tagħna ta' Żabbar St. Patrick illi kemm meta konna Amateur 2 sa 5 snin ilu, Amateur 1 u mbagħad anka fl-ewwel diviżjoni u eventwalment fil-Premier League dejjem kellna support b'saħħtu. Iż-żewġ logħbiet li ġejjin huma iħollu jorbtu tista' tgħid id-destin ta' Żabbar St. Patrick. Ovvjament, xtaqt l-ewwel wieħed u ċert li anke l-President u l-President Onorarju xtaqu li kellna staġun illi ovvjament kien aħjar f'termini ta' punti. Però fl-aħħar mill-aħħar li jgħod ukoll huwa għall-klabb żgħir bħal tagħna, però illi issa nistgħu nistabbilixxu ruħna wkoll possibilment bħala parti mill-klabbs tal-Premier kif għamlu Mosta. Għaliex Mosta niftakru illi nsejt eżatt kemm ma' 15-il sen ilu telgħu l-ewwel darba naħseb fil-Premier League wara snin twal u baqgħu konsistenti fih. U dak huwa li rridu nagħmlu. U nħeġġeġ u nitlob liż-żabbarin kollha biex jagħtuna l-appoġġ tagħhom ikunu 12 il-persuna li fil-verità permezz tagħhom jagħtu l-kuraġġ lill-plejers tagħna li tmexxija tal-klabb u anke lill-istaff tekniku biex ukoll beltna tibqa' fost l-aktar b'saħħitna fil-futbol Malti. Nevin, il-messaġġ tiegħek? Il-messaġġ kieku li ngħaddi lis-supporters Mostin u li f'din pożizzjoni naħseb deġa kienu l-Mosta fil-Premier ġifieri f'dik jiġġieldu ovvjament biex sfortunatament ma jgħawx. Ġifieri mhux l-ewwel darba li ħarġu minnha, nemmen li aħna nagħmlu minn kollox ġifieri biex noħorġu mis-sitwazzjoni li qegħdin fiha. Jekk ma jirnexxinniex imma nemmen jiena li ovvjament kull logħba li ħanprovaw noħorġu biex inġibu l-punti. Jekk ma jirnexxinniex ovvjament dejjem hemm il-decider, ġifieri u mbagħad fid-decider dik mbagħad Possibilità ta' derby, ma tnaxxa. Possibilità ta' derby, ġifieri mbagħad nagħtu kollox hemmhekk biex inżommu il-klabb tal-Mosta fej jistħoqlu nemmen fil-Premier League l-ewwel diviżjoni ta' Malta. Tajb ħafna, mela, grazzi Nevin u grazzi Rodrik tal-interventi tagħkom fil-programm tal-lejla. Jiena u Joseph niltaqgħu magħkom wara il-waqfa ta' reklami. Ibqgħu magħna għaliex fit-tieni parti jidħol Roberto De Bricato se jkollna ħafna x'niddiskutu fejn jidħol futbol internazzjonali. Imma issa nisimgħu naqa' il-parir kummerċjali illi jtuna l-sponsors tagħna. Dalwaqt magħkom. L-aqwa esperjenza lokali fuq eabet.com. Inaqat magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. eabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Wasal eluq żmien ommok issirek jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik.
Eabet.com, l-għażla tal-Maltin, fejn tista' tilab u tirbaħ, ingħaqad, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. Eabet.com, dejjem ilab b'mod responsabbli. Fiorentina Lazio. Diskors ħanuħu United jien. Tlaqna. Merħba lura fit-tieni parti tal-programm Botta u Risposta fejn issa se nkunu qegħdin nitkellmu fuq il-futbol internazzjonali ingħaqad magħna wkoll Roberto De Brincat. Roberto, nsellimlek l-ewwel net. Sellimlek Antonello, sellem il-Joseph u l-dak kollha tisegwuna. Nsellimlek Bert. U qabel ma nibda permettuli wkoll ngħaddi aħbar mill-isbaħ hekk kif il-ġimgħa li għaddiet il-paġna tagħna leħqet 8,000 segwaċi u għaldaqstant f'ismi u f'isem it-tim kollu tal-Kamra Sportiva nixtieq nirringrazzjawkom tal-li qegħdin issegwu il-kontenut li nħorġu ta' kuljum b'mod regolari fuq sports differenti, futbol lokali, futbol internazzjonali, Formula 1 u vari sport ieħor. Nirringrazzjawkom tal-fiduċja, nippruvaw nagħmlu dak kollu li hu possibbli biex inkomplu nżommu il-kontenut u l-livell għoli. Nixtieq li wkoll nieħdu din l-okkażjoni biex nifirħu lil Qattart illi fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet kisbu il-promozzjoni għal BOV Challenge League kif ukoll il-Kalkari United li wkoll sitt tal-ġimgħa ilu rebħu il-Kampjonat Nazzjonali Amatorjali 2, Kampjonat Nazzjonali Amatorjali 2 illi ħankunu qegħdin niddiskutu jekk alla jrid il-ġimgħa d-dieħla bħala parti mill-programm Botta u Risposta. Biss issa ħanitkellmu fuq futbol internazzjonali u nixtieq nibda billi anke bl-għajnuna tal-grafika nitkellmu ftit nibdew bil-Premier League illum. Kellna 32 ġurnata fejn kellna dawn ir-riżultati. Manchester City illi rebħu għand Chelsea bl-iskor ta' 3-0. Arsenal illi tilfu għand Bournemouth kontra Bournemouth fl-Emirates 2-1. Il-konfront fiż-żona Ewropa bejn Brentford u Everton spiċċa fid-draw ta' 2-2. Brighton illi tirbaħ 2-0 għand Burnley. Crystal Palace terbaħ 2-1 ma' Newcastle, Liverpool 2 Fulham xejn, ħin il-mistrieħ Manchester United xejn Leeds 2 l-logħba qed titlab bħalissa, draw bejn iż-żewġ timijiet li bħalissa qegħdin fl-Ewropa wkoll Nottingham Forest u Aston Villa, Tottenham illi jerġgħu ifallu għand Sunderland u ħeb xejn u West Ham United illi jirbħu 4-0 kontra it-tim ta' Wolves. Dan ifisser illi il-klassifika bħalissa bl-għajnuna tal-grafika wkoll qiegħda taqra hekk. Arsenal 70, City 64 lob inqas. Ovvjament il-grafika qiegħda qabel ma bdiet United Leeds imma b'riżultat parzjali wkoll nistgħu naġġornawha b'mod verbali. United u Aston Villa 55, Liverpool 52, Chelsea 48, Brentford u Everton 47, Brighton u Sunderland 46, Bournemouth 45, Fulham 44 naraw it-tellieqa għall-postijiet fl-Ewropa. Kemata intensiva Crystal Palace blob inqas 42, Newcastle 42, Leeds il bil-vantaġġ momentanju issa jitilgħu għal 36, Nottingham Forest 33, West Ham 32, Tottenham 30, Burnley 20 u Wolves 17. U Roberto, ħalli nibda bik. Manchester City li kif għedna rebħu
b'mod konvinċenti ġewwa Stamford Bridge. Meta tħares lejn din il-logħba u lejn ir-riżultat miksub il-bieraħ, x'messaġġ riżultat bħal dan jista' jwassal lill-Premier League sew fit-taqtija l-kampjonat kif ukoll fit-taqtija l-Ewropa? U żgur huwa li Manchester City issa tefgħu pressjoni kbira fuq Arsenal anke issa li għandhom il-konfront dirett. Ovvjament kienet rebħa konvinċenti min-naħa ta' Citizens. Ikompli juri l-faqar ta' Chelsea li minkejja l-bidla fil-manager xorta waħda baqgħu l-istess. U dan ovvjament nistgħu anke l-qudiem nitkellmu ftit għal-fatt li żewġ timijiet minn Londra li huma tnejn mill-iktar sinjuri li hawn fl-Ewropa qed ikollhom dawn id-diżappunti kontinwi. Qed nirreferi ovvjament għal Tottenham. Ovvjament City ħadu vantaġġ mit-telfa ta' Arsenal ġurnata qabel. Ovvjament huma konxi li issa għandhom il-konfront dirett. U l-konfront dirett jista' jiftaħ beraħ it-taqtija r-rekka l-kampjonat. U f'Rotterdam Club nhar il-ħadd li ġej fil-5 Eżatt, jiena ma nħoss sorpriża li minkejja li Arsenal ilhom fil-quċċata għal bosta ġimgħat, eventwalment bit-telfa li soffrew il-ħadd li s-sibt li għadda jispiċċaw għal darb'oħra jerġgħu jfallu milli jirbħu l-kampjonat. U naħseb dal-istaġun jekk jiġri hekk imbagħad ikun ovvjament it-tmiem ta' Arteta fit-tmexxija tal-klabb. Personalment, bil-rispett kollu lejn is-supporters tal-Arsenal ta' foldi, li forsi qed isegwu tal-programm imma jiena anki qed wkoll f'dan il-programm konti li naħseb mill-bidu ngħid illi jien ma nemminx anki meta l-Arsenal kellhom vantaġġ importanti li jistgħu jalqu l-kampjonat. Għaliex anki storikament bħal dan iż-żmien l-Arsenal tibda tbatti u s-City tibda tirranka. U ħansaqsi aktar lilek Roberto ma Joseph Kirito kol jista' jidħol fiha di. Anki bħala mill-esperjenza passata tiegħek bħala coach Roberto, meta tara illi l-Arsenal dejjem vantaġġ komdu tiġi l-waqfa ta' Marzu u minn hemm ifallu. Sitwazzjoni bħalma għandhom dis-sena, kemm psikoloġikament nimmaġina li talħat affettwa dressing room. Jiġifieri, inti tkellem minn ħata Arsenal fil-każ Roberto, u mbagħad Joseph irid tisma' tiegħu mill-enti ta' Manchester City. Fimni, Arsenal sa qabel is-sibt, ovvjament kienu juża l-kelma rilassati fil-quċċata tal-klassifika x'kellhom vantaġġ komdu. U ma rridux ninsew li ġew minn eliminazzjoni fl-FA Cup kontra Southampton. Però apparti li kisbu mbagħad ir-rebħa barra minn darhom kontra Sporting Lisbon. Eżatt. Biex inkunu għedna kollox, indaħlu kollox fil-kuntest. Però hija trend li t-tim ta' Arteta minn Marzu l jibda jibatti. U naħseb hawnhekk Arteta naħseb kien wasal il-mument li jevalwa il-metodi tiegħu għalfejn it-timijiet tiegħu minn Marzu jibdew battu. Issa jekk anke dis-sena ħajrġgħu jagħmlu l-istess, mela dal-manager ma jridx jisma' jibqa' għaddej bil-mentalità tiegħu, jaf li t-tim tiegħu minn Marzu jibda jbatti u jerġa' jispiċċa jfalli. Però naħseb kif qedlek l-ewwel jekk dis-sena ma jirbaħx il-kampjonat jista' jippakja u jitlaq x'imkien ieħor għax ovvjament issa m'għandu skużi għax kull sena kien ikollu l-iskużi u daqqax m'għandux skwadra. Għandu kien komplu. Għana ma rridux ninsew l-investew mal-150 miljun anki fuq plejer bħal Gyökeres, infatti għandil-norm minn moħħa ġara hawnhekk illi qed jgħidilna jekk City jirbħu kontra Arsenal il-kampjonat jieħdu s-City. Arteta bye u jistgħu jmorru għal Fabregas. Jiġifieri jiena fil-fatt inti u titkellem Roberto fakkartni ħafna meta użajt il-kliem City aw Arteta isu qed juża l-istess metodi. Fakkart ħafna wkoll fil-United u f'Amorim. Dak il-periodu fejn l-Amorim kulħadd kien qed jgħidlu 3-5-2 ħażina
u baqa jisti li jabda informazzjoni. Joseph minnaħa l-oħra. Il-momentum qiegħed favur Manchester City at this point. Jiena Antonello kif taf u meta kien hawn il-rappreżentant mill-klabb ta' Manchester City, jiena dejjem kontet il-kampjonat għadu mhux magħluq. Issa żgur li baqa l-konfront dirett kontra Arsenal u City. Plus, illi wara li ġara dal-weekend, il-pressure fuq Arsenal iktar ħad ikber. Ġifieri hemmhekk jiena naħseb qed naraħħa illi Arsenal jistgħu jitilfu li għax meta għandek il-pressure qed tikber fuqek. Anka tkun ittilab bil-pressure. U kulħadd jaf illi kemm ilu ġej dat-titlu u fil-li f'daqqa tkun tiġġibih u f'daqqa waħda għandek ċans titilfu kif qal tajjeb Roberto, naħseb hemmhekk ma jkunux ikunu tilfuh l-Arsenal, però iktar u iktar ikun tilfu Arteta. Ġifieri u naħseb jekk jasal jekk jiġri li Manchester City tirbaħ il-lig, dak naħseb ifisser s'issa jidher li l-futur ta' Guardiola mhux ħajkun ma' Manchester City. Jekk ovvjament jirnexxielu jisraq il-kampjonat nemmen illi dal-fattur jista' jibdel kollox. Jiena xorta ngħid li Guardiola jaf ħabbar li dan se jkollu ħarstatum tiegħu ma' Manchester Ara, City. Anke ta' jirbaħ il-kampjonat. nemmen li jiena jekk l-bidel jirbaħ il-kampjonat ma nemminx illi jitlaq dik l-opinjoni tiegħi. Jien nemmen li anki qed jagħti xi fehmu wasal bżonn ta' break għalih parent żejra wkoll hekk hawnx supporters tal-Arsenal illi qegħdin isegwu l-programm u forsi jridu jidħlu jgħidu tagħhom jew jibgħatu messaġġ fuq il-comment section inkella jibgħatu li messaġġ privat u anki forsi indaħluhom ġiex minuti ħalli jgħidu tagħhom ukoll. Li kont qed ngħidlek Guardiola qed jagħti xi fehmu li jagħmel break żgħir ukoll. Joseph għalkemm jista' jkun li jiddeċidi li jibqa'. Ifimni, ħanejglek. Il-Malti jgħid triħ ta' sija għadda f'qija. Eżatt. Vera qed jgħid li ħagħmel break żgħir u jista' jkun ukoll illi dis-sena r-riżultati li kisbu Manchester City jista' jkun illi intefa' ċertu pressure fuqu. Però naħseb jekk jirnexxielu kif jgħid il-Malti jiġi minn wara u jirbaħ il-lig, hemmhekk naħseb jiena jibda l-ħsieb tiegħu. Sakemm ovvjament mhux ħanaraw fuq il-bankina tal-Azzurri. Semmi wkoll. Semmi wkoll fuq futbol Taljan ħan nitkellmu dal-waqt. Però mhux qabel ma nitkellem ukoll fuq il-żminijiet tal-larm illi hemm fil-kamp tal-Arsenal. Imma hemm ukoll viċin fit-timġar tagħhom ta' Tottenham Hotspur għaliex minkejja li issa għandhom il-De Zerbi coach tilfu ma' Sunderland u kif qegħdin naraw. U issa uffiċjalment qegħdin fil-żona relegazzjoni. Eżatt għax fil-fatt qed nurkom nerġgħu il-klassifika l-Spurs qegħdin mal-aħħar tlieta u għatfad lilhom xi jilagħbu kif konna tkellimna xi żewġ programmi ilu. Roberto, x'diffikultajiet jista' jkun se jsib De Zerbi bħalissa? Jena li hija għamel ċuċata professjonali. Għax ma mmurx ma' klabb li jinsab marraq f'dik is-sitwazzjoni. Ovvjament nifhem li taf kuntratt importanti u għed mill-iktar managers imħallsin fid-dinja. Però kif kont kellimt fuq Amorim, naħseb anka fuq De Zerbi, coach li intelligenti, kapaċi jara fil-moment li jingħaqad ma' klabb jew le. U naħseb li De Zerbi żbalja li jaċċetta li jingħaqad ma' Tottenham. Ovvjament għandu sfida diffiċli, il-moral tal-plejers qiegħed mitfun taħt l-art. Mhux faċli terġa' tihom il-konfidenza l-plejers meta jkunu għaddew minn staġun daqshekk turbolenti. Ovvjament kieku De Zerbi inħatar minflok Tudor,
kien ikollu ħafna iktar żmien biex ikun jista' jirranġa l-problemi li hemm. Jien nemmen li Tottenham fil-perjodu li għamu taħt Tudor il-problemi kabruhom immensament minn kif kienu qabel. Kull rispett lejn Tudor jiġifieri, xi għandi rispett leħ. Issa ovvjament fadal ftit lobiet, m'hemmx lok li toqgħod tesperimenta. U da Zerbi, għall-inqas jekk anke jsalva l-karriera tiegħu, irid jara kif ħajrnexxielu jsib the right equation biex tal-inqas l-Spurs ma jevitaw ir-relegazzjoni u jkun jista' mbagħad l-istaġun li jmiss forsi jagħmel xi ħaġa aħjar anke bit-transfer market. Għala njoma se tisaqsina x'ngħidu għal Liverpool. Slodda l-istaġun tileb 17 il-logħba fil-kompetizzjonijiet kollha waqt il-plejers mhux jagħtu l-100% u qed jilgħab bla sistema u plejers li mhux qed jilagħbu għalih. Joseph fil-qosor xi ħalli nkun nistgħu marru għal jtibni miss. Rigward Liverpool u x'hekk qed titkellmu. Rigward slot. Jiena għalija Nixtaq isellem Roberta wkoll. jiena għalija naħseb kienet żball tal-Liverpool li jaslu slot issa tidher mill-bidu. Li jridu nfakru sna l-oħra dan daħal sodda mifruxa, bażikament jiena għalija 70% tal-kampjonat issa l-oħra rebħu klopp. Plus illi dan għallik. Ma naqbilx miegħek hawn ġuż. Sorry? Ma naqbilx miegħek. Li ma sens bet. Le, ma ngħidlek, ma tistax tgħid għax sab sodda mifruxa. Da. Ma isma' ma kellu xejn mill-plejers li rritu Berg is-sena. Dawk il-materjal kollu u falla. Kien hawn ħafna coaches li jieħdu over ma' coach ieħor u jkollhom it-tim lest u jfallu. Slot kien kapaċi jaqqat equation kważi perfetta u rebaħ il-kampjonat iddominah. Dis-sena x'għamel żball? Dis-sena flok saħħaħ fejn kellu forsi ftit pożizzjonijiet fejn kellu bżonn jibdel, prova jibdel nofs it-tim u spiċċa ovvjament bil-problemi mad dressing room. Jiena fuq slot. Naħseb kull ma mxi tgħid huwa that he's on his way out. M'hemmx tara. Le, ifhimni. Però għall-flus li nafaq falla immensament, jiġifieri da m'għandu ċans jirbaħ xejn. U kif qed, jiġifieri jiena għalija meta inti issa da ma ngħidux mhux ħanejdu rebaħ il-kampjonat Malti jew rebaħ il-kampjonat Portugiż, tal-istaġun li għadha rebaħ il-kampjonat Ingliż iktar wieħed diffiċli u rebħu b'mod konvinċenti. Ma kellux għalfejn jagħmel dak it-tibdil kollu fl-iskwadra. U anke ċertu deċiżjonijiet li qed jagħmel u daqqa jilgħab sistema u daqqa jilgħab sistema oħra u daqqa jħallil dak bil-qiegħda u daqqa jħallil ieħor bil-qiegħda, hemmhekk turi konfużjoni. Jiena naħseb issa Liverpool. Ovvjament qed jistennew li jispiċċa l-istaġun, jittamaw li jieħdu fiċ-Champions League għax dik tkun importanti u naħseb li anke l-coach li jmissu Xabi Alonso mhux ħajkun hemm dubju fuqu. Sewa wis, mela mill-Ingilterra mmorru l-Italja bl-għajnuna tal-grafika wkoll naraw ir-riżultati illi għandna mis-serja Taljana, Juventus tirbaħ 1-0 għand Atalanta, Bologna 2-0, Cagliari li tirbaħ il-konfront dirett fin-naħa t'isfel tal-klassifika 1-0 kontra Cremonese, Inter idawru telfa f'rebħa għand Como 4-3, Fiorentina li attwalment jinsabu fil-vantaġġ ma' Lazio, Roberto tista' tikkonfermali 1-0 u xek. Zattiva. Genova 2, Sassuolo 1, il-riżultat sorpriża tal-ġimgħa Udinese li ħanitkellmu fuq Azjat tard ukoll jisbankaw San Siro 3-0 kontra Milan, Parma 1, Napoli 1, Roma 3, Pisa 0, Torino 2, Verona 1, il-klassifika attwalment hija kif ġej. Inter 75, Napoli 66, klassifika ovvjament qabel ma bdiet Fiorentina Lazio, Milan 63, Juve 60, Como 58, Roma 57, Atalanta 53, Bologna 46, Lazio li jibqgħu b'44, Udinese 43, Sassuolo 42, Torino 39, Genova u Parma 36, Fiorentina li issa taqbes il-Cagliari, Fiorentina 35, Cagliari 33, Cremonese 27, Lecce 27, Verona u Pisa b'18. Ovvjament qed taraw il-Fiorentina b'32 għax hija r-riżultat il-klassifika qabel ma bdiet din il-logħba.
Mela, inevitabli nsaqsikom id-domanda, sinjuri, il-folli illum. Scudetto maluq wara l-bieraħ, Hija. Roberto. 100% u l-Inter jistgħu biss jitilfuh il-kampjonat issa. Mhux ħajtilfu ma bqalhomx lop li tgħid diffiċli. Apparti l-bieraħ ma kellhomx lop li tgħid huma. Lejna ifimni. Jiena nemmen illi issa kif qegħdin l-affarijiet ma nimmaġinax li għandhom ifallu il-kampjonat meta tqis issa għandhom Cagliari, Torino u Parma illi hekk nerġgħu naraw il-klassifika il-Cagliari qiegħda kważi salva, Torino u Parma jinsabu ftit tranquilli fil-waqt li Napoli jridu jilagħbu kontra Lazio, iżuru l-Cremonese u mbagħad imorru jilagħbu għand Como, volli li il-possibilità hija li fit-3 jew fl-10 ta' Mejju meta l-Inter jinżlu jilagħbu f'Ruma kontra Lazio jiena id-diskors matematikament tal-Scudetto ħanejt naqra xi ħaġa jiena fuq din il-logħba tippermettu li l-bieraħ fin-nuqqas ta' Lautaro Martinez kienet rebħa fundamentali, players bħal Thuram, Barella li għammu l-okkażjoni, forsi Bastoni għadu ftit batut ukoll, Nico Paz illi reġa' brilla, Como ħajbqgħu jgħidu tagħhom sal-aħħar u nemmen illi issa naħseb illi l-kampjonat l-Inter biss jistgħu jitilfuh fatt anki il-countdown isu beda għal Scudetto li mbagħad se nitkellmu fuq anke fis-season review li se jkollna fil-25 ta' Mejju. Joseph, x'ġara? Ara, bażikament l-ewwel nettajna l-Allegri minn 5 to 43. Sewwa, ġifieri onestament hemmhekk diġà naħseb badna triq il-ħażina. Basta barra minn hekk ma nafx kif Fofana li qiegħed in the best form beda rriċċi minn floku. Lejaw qiegħed tilef il-forma bażikament u naħseb illi il-Zaniolo ednilu ħaddi jew għamel li trid isifir bażikament l-ewwel gowl għadda minn bejn difiża kollha. Sewwa it-tieni gowl ħallejni jikkontrolla ta' cross u ta' daqqa ta' ras. U naħseb ukoll qed jibda l-inkwiet fid-dressing room anke l-fatt li rajna lejn l-aħħar mill-partiti tal-Loftus Cheek qabeż fuq dak id-Danis tal-Udinese mhux trid tiġini f'moħħi minnu hemmhekk tidher illi hemm ċertu pressure fid-dressing room. Mela filli sewwa sa jannar frar u anke sa nofs Marzu qegħdin niġġieldu għall-kampjonat. F'daqqa waħda dħalna f'riskju illa qatt niġu mal-ewwel jerba'. Għax issa għandna kontra l-Verona li nsabu l-aħħar ta' wara għandna kontra l-Juventus. Jekk ma nerbħux mal-Verona u mbagħad nitilfu mal-Juventus, jistgħu fis-żmien 15 niġu r-raba' post ġlieda wkoll mal-Como għar-Roma. Como li il-Como jmissom jilagħbu mas-Sassuolo l-ġimgħa d-dieħla barra minn darhom u mbagħad imorru jilagħbu fil-Marassi kontra Ġenova fil-waqt li għandna l-konfront dirett bejn Roma u Atalanta ukoll għall-Ewropa nhar is-Sibt li ġej qabel ma mbagħad Roma jżuru Bologna u jilqgħu f'darhom lil Fiorentina. Jiena personali anke minn diversi artikli li rajt fuq gazzetti Italjani għandha ħanaqlilek fihom di Roberto. Leaw illi ma Joseph ma tantx jidher sodisfatt mill-wirja tiegħu. Naħseb illi għadda żmienu. Jiena onestament, sorry interrompejt Roberto, però jiena naħseb 99.99% naħseb dan huwa l-aħħar stadjon tiegħu bil-flok aħmar u isbed. Ifhimni ilu sejjer lura, ġifieri bażikament mindu telaq Maldini naħseb mar lura immens għalkemm aktar mirtaq Maldini aktar minn xi spiċċa Pioli bażikament rajni jagħmel lob tajjeb, il-lob li jagħmel tajjeb minn ġie Fonseca Konsejsa u issa Allegri, il-lob tajjeb toddhom fuq subajk illi jagħmel. Nemmen illi jista' jkollu forsi ma sabx xejn, però li fil-star player u fil-li f'daqqa waħda tinżel għal dak il-level. Naħseb xi ħaġa ħażina hemm jew naħseb qed jgħidlhom isma' rid niklaq bil-pulit.
Jiddispjaċini għax plejer li vera nħobbu, pero naħseb he's on his way out. Jena xtaqt nibda fuq il-logħba tal-Inter u xtaqt nikkummenta fuq il-faqar ta' Wirja li kellu l-goler tal-Como. Li naħseb kien detriment il-bira ħattin tiegħu f'logħba daqstant kruċjali. Dwar Leaw, jiena lija, s-opinjoni personali, dal-player huwa overrated immens, mhuwiex player li għamel differenza. Xi kultant ikollu wirja tajba iwa, però he's too overrated. Mhuwiex dak il-fuori klassi li ħafna jpenġu għax Leaw u mhux Leaw. Ġifieri naħseb li dal-player u overrated, ma jafx jagħti iżjed, jiġifieri semmek jaf, logħba etik logħba u 5 le. U meta player jkun hekk ma jistax ikun key player f'team. Apparti mill-fatt li ovvjament Allegri beda jużah f'pożizzjoni li mhix tiegħu għax huwa mhux striker. Jiena naħseb anke di, nsemmu ħafna Leaw, però nsemmu l-Allegri għalija. Għalija, diżappunt, m'għandekx Ewropa, tiffoka biss fuq il-kampjonat. Umbagħad ġimgħatej titlef il-ħaleb u l-ġbejna, juri li anke Allegri l-futbol tiegħu kull rispett spiċċa. Pero il-Milan, minn dejjem l-objettiv tagħhom isu kien li jitlu Champions League, kien is-sena volja ċertu supporters kienu Għanejlek konvinti jieħdu Antonello. l-kampjonat. Għanejlek Antonello waħda. Il-problema għal-Milan. Ovvjament Leaw kif semma tajjeb Roberto Allegri u Leaw huma jista' jkun ftit mill-problema. Però l-problema qiegħda li m'hemmx diriġenza tajba. Mela. Anzi, Infaqna suppost b'tar saħħaħtu. jien onestament qatt ma kien xi favorit tiegħi. Mela. Infaqna l-flus fuq Ricci. Xtana. 30 miljun fuq Jaxari. Sajf niġġu warajh. Le, imma żomm. Ricci, meta ħadtu Ricci, Pirlo ġdid. Kien hemm min qal li huwa Pirlo ġdid. Tieni ċans. Ġaxari, għamiltu sajf kif qed nindiġru waraħ, tara l-Portals Taljani da, plejer tal-futur. All right, plejer tal-futur, imma b'kull rispett. Taħt ċans jilab ftit li xejn. Ma kellux ftit, eżatt, vera ftit li xejn kellu ċans, ma meta ddaħħal Berg kważi. Ma sma' ġus, tieni ċans. Jiena lek qed insemmi l-Allegri, għalfej. Mela għandek Modric, Ricci, Ġaxari, Loftus-Cheek, Fofana, Rabiot. X'irid iżjed fil-midfield da? X'irid iżjed għandu midfield bħal dak? Jaxari spiċċa riserv ta' plejer ta' 40 sena. Ija, right, imma il-fatt huwa ara kemm għandu options fil-midfield. Right, ara kemm għandu options. Il-problema għana ġenejlek Allegri il-futbol tiegħu spiċċa. Full stop. Allegri jimpur rispett ġifieri xina ovvjament il-Juventus rebħu taħtu, ma Allegri kien tajjeb meta kellu l-aħjar skwadra fl-Italja u waħda fl-Ewropa. Meta kellu team average, x'għamel? Xejn. Apparti li rebaħ Koppa Italja fl-aħħar staġun mal-Juventus, hija ma għamel xejn. Allegri il-futbol tiegħu spiċċa, tedjanti. Permettu li ninterrompikom ftit. Il għaliex Old Trafford għadu kemm tkaċċa Lisandro Martinez. Manchester United 10 players u r-riżultat huwa dak tat-tejb xejn. Roberto. Wis probabbli differenza hemm penalti għall-Lazio tiraw il-review fuq il-VAR. Ma jidher li huwa penalti ċar. Tajjeb ħafna żewna informati. Mela, issa ħajat id-deċiżjoni referi. Le, jiena fuq il-Milan ħanejlek jiena għalija, waħed mill-problemi huwa Allegri. Din oħra, di tilab bil-fors bi 3-5-2. Imma minuta waħda Bert, minuta. Ejja, mhux ħanisfu, ejja immorru daqsxejn lura. Mela, fit-22 ħadna l-lig. Fit-23 spiċċajna r-raba ġara, tkaċċaw mal din u massara, dak għalja diġà kien żball kbir. Ma tistax inti tneħħi bandiera minn diriġenza, jiena li dik ma qbilt magħha xejn. Mela, x'ġara? Kenna il-Pioli, ġejna t-tieni f'dik is-sena. Qalu mhux tajjeb
għax il-mirri ġibni lu ridna nieħdu l-lig. Morna għal Fonseca. L-ar coach li kien hemm meta kien hemm Conte u Dazja li jridu mal-Milan. X'ġara f'Jannar neħħew il-Fonseca ġabu l-Konsejsaw, rebħu Super Cup. Dak kull ma kellu 4 xhur neħħew il-Konsejsaw. Dis-sena ġabu l-Allegri, ġi Allegri. Sewwa, iġifieri da f'sentej perti 4 coaches. Iġifieri il-problema qiegħda fuq. Alright, mhux qed li Allegri perfett għax naqbel miegħek illi onestament jiena nemmen illi meta jispiċċa coach terġa' iġġibu meta Allegri kellu ir-Robinho, l-Ibrahimovic fl-aqwa tiegħu, il-Thiago Silva, l-Pato, il-Boateng, kellu l-Pirlo, l-Gattuso, Sidor fin-nofs, il-lik kien kaxkru għax kellu l-krema kollha tal-Italja ġot-tim kif kellu wkoll mal-Juventus. U iwa m'għadux dak il-coach li nafu 11-il sena ilu. M'hemmx bniedem illi jagħti direzzjoni l-Milan Tare, ġibna l-Tare dirigent. Fej wassalhom il-Lazio għal da? Għamel xi 5 snin ma' Lazio, fej wassalhom il-Lazio? Dirigent. Kif? Imma tieni ċans, tieni ċans. Imma minuta kemm ngħidi, dirigent. Kif tkellimna tkellem dil-ġimgħa. Kien hemm spiċċa inħeles mill-kawsa Paratici li mal-Juventus rebaħ ħafna. Paratici, Jiena preferejt lilu. Paratici l-ikbar ignorant li hemm fil-futbol Taljan x'intajt. Ma rebaħkom bet, rebaħ ħafna Min kampjonat miegħu. rabbaħna? Kellu l-Marotta miegħu. Marotta Max rabbaħna. differenza jkollok il-Marotta? Għedin anki fl-Inter qed narawha l-Inter qegħdin fejn qegħdin. Għax anki bil-bravura ta' Marotta bissem fadal ġiex minuta qabel ma nagħlqu l-programm. Iva, tweġiba ta' domanda ta' Iva jew le. UEFA Champions League f'nofs il-ġimgħa qed tistennew xi sorpriżi? Le. Le. Ifhimni l-miraklu li 1% li hemm ċans tiġi tal-1% forsi Liverpool fejn fit tilabu differenti, però l-prestazzjonijiet nemmen li kif inhu ħajibqa' kollox. U bej Bayern u Real Madrid ifhimni mirra l-logħba għax ħija mar-Real qatt nirħam miegħu Real ħaqarhom ukoll li kellhom fejn jġibu dro ġifieri. Taf xi tinsaqsik Roberto, di vera l-ħar domanda qabel ma nagħlqu. Mela, nafu li l-Atletico huwa tim li s-saħħa tiegħu hija d-difiża, il-logħba ta' Simeone kulħadd jafa. Kif kont il-coach tal-Barcellona, kif tikont tipprepara l-logħba? Ovvjament. Tirkupra goals kontra tim li żgur mhux forsi se joħroġ il-ħajta Berlin miegħu. Fimni, wis probabbli Simeone jilgħablek bil-5-4-1 issa u biex jalaq l-ispazju kollha. Jiġifieri naħseb iktar għandu għalfejn jiffoka f'Flick jew x'kun jomu biex jipprova xuttijiet minn barra, biex jiskurjaw b'xuttijiet minn barra. Il-Barcellona. Jekk ħajpruvaw jippenetraw ħatkun difiża f'fullata u mhux ħajkun daqshekk faċli. Sewwa wis, mela grazzi lilkom Roberto Joseph tal-diskussjoni li kellna llum, grazzi kbira wkoll tmur lill-sponsors tagħna, il-Katalan hija Bet, Paper Avenue, The Barber Room u Zasfuso nħeġġukom tużaw l-sponsors tagħna għal xi direttament tkun qegħdin tgħinu l-Kamra Sportiva tkompli tella kontenut ta' livell, infakarkom ukoll li dan il-programm ser ikun fuq il-YouTube channel tagħna minn hawn ftit ieħor għal daqstant tinsax tidħlu hemm tagħmlu subscribe bħal ma titilfu xejn mill-kontenut illi aħna noħorġu ta' kuljum. Din il-ġimgħa ikompli il-kampjonat Jowħel Malta Premier League f'nofs il-ġimgħa. Jien se nkun qiegħed naġġornakom għadha minn Tony Bezzina Stadium u l-erba' mill-Istadium Nazzjonali ta' Qali għall-logħbiet ta' Championship Pool bejn Ħamrun u Gżira u Marsa Xloħ Florjana, logħba interessantissima ħafna f'dik il-parti tal-klassifika. Il-ħamis mbagħad jiena u Roberto nerġgħu nirritornaw bil-programm Id-Bassir li fih ser ikun qegħdin nipprevedu l-logħbiet li se jkollna f'nofs il-ġimgħa. Fit-tmiem il-ġimgħa li ġej il-Kamra Sportiva Gozo għaliex ser ikollna il-Gozo Weekender, it-tieni parti tal-Gozo Weekender, l-logħbiet ta' relegation pool li ħankunu qegħdin inkopru mill-Gozo Stadium
Forsi minn Malta jkollna kollegament jekk ikollna il-Joseph disponibbli għal Floriana Valletta li tkun logħba oħra importantissima fiċ-Championship Pool. Jista' jkun li jkollna wkoll xi ħaġa żgħira wkoll mir-Rabat il għaliex hemm possibilità li Victoria Hotspurs jiġu promossi. Ma fuq dak ma wedunkom xejn li ħanwedunkom żgur u għal nhar it-tnejn li ġej il-program jirritorna bottaw risposta se nkunu qegħdin niddiskutu Chelsea, Manchester United u wkoll il-Kampjonat Nazzjonali Amatorjali tnejn stidinna diġà il-Club Champion Kalkara. Nippruvaw ukoll nistidnu rappreżentanti minn imsida St. Joseph u Dingley Swallows, żewġ kontendenti l-oħra għal-rebħ tal-promozzjoni. Jalla it-tlet klubs ħanistiednu jaċċettaw it-tlet li huma. Mill-bqija jiena stax ma tfadal li xejn ngħidilkom iżjed ħlief grazzi tal-lejla kontu magħna. Appuntament għal bħallum ġimgħa lejli tajjeb u ħudu ħsieb.